Għal snin twal, id-DJs Maltin kienu diskriminati f'dak li għandu x'jaqsam il-permessi għal avvenimenti f'postijiet mhux liċenzjati. Diskriminazzjoni li bdiet tkun indirizzata f'dawn l-aħħar xhur b'Joe Vingrek ikun il-persuna li mexxa l quddiem din l-aġenda u tefa' iktar dawl fuq l-inġustizzja. Dan huma nies kreattivi, huma nies li jixtiequ, they want to succeed. Jiena nara minni għamilt sagrifiċċji kbar biex illum wasal saw. Nixtieq nagħti daqqatit dawn li għadhom jibdew b'dak li qed nagħmel. Ma' One News, Joe Vingrek irrimarka li pajjiżna huwa wieħed żgħir u l-opportunitajiet huma limitati. Il-permessi preżenti jkomplu jillimitaw dawn l-opportunitajiet. Kemm għandna clubs, m'hemmx daqsbar, allura dak li jkun jixtieq idoq, jixtieq jibda jdoq, jew ħajmur mal-clubs li għandna jew irid jagħmel xi ħaġa hu. Issa jekk ikoll issib il-bibi magħluqin, allura m'għandekx ċans. Naħseb hekk dan il-permess jiġi softened a bit u ovvjament dejjem inżommu l-parametri ta' health and safety għal dak li attendu għal kulħadd, ġifieri. Naħseb dawn niftħulhom aktar bibien. Il-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu wieħed li se jkun qed jagħti prijorità lil din il-kwistjoni. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat iżomm kelmtu. Kont ħebbi ħafna li sibt il-backing tal-Prim Ministru li fehem din il-kawża u wkoll li qed jaħdem flimkien miegħi u mal-Luke Dalli u mal-Kummissarju tal-Pulizija biex nirranġaw dan il-permess redikolu li hemm. Luke Dalli li huwa r-rappreżentant tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'rabta mal-bidliet meħtieġa tkellem dwar il-problemi li jeżistu bħalissa, prinċipalment il-garanzija. Din hija il-problema tal-garanzija. Il-garanzija li inti jekk għandek event ta' mitruħ, jew għandek Live of MTV pereżempju, inti tħallas 11,000 euro garanzija. Aħna qegħdin nipproponu li jew iktar ma jkollok nies iktar inti tola il-garanziji, ovvjament għaliex tagħmel sens jew inkella sa meta tasal sa 1000 ruħ inti ma jkollokx garanzija, però jekk inti tiżbalja jew tmur kontra l-liġi inti teħel penali jew inkella Kummissarju tal-Pulizija jista' imexxi kontra tiegħek. Dawn il-bidliet għandhom waslu biex id-DJs ma jibqgħux ikunu diskriminati hekk kif huma mużiċisti wkoll. Inġibu level playing field tajjeb bejn id-DJs u mużiċisti oħrajn. DJs huma nies kreattivi, mhumiex biss dawk il-persuni li jaqbdu CD tefaħu qed idoqqu, huma nies li qed jipproduċu l-mużika, huma nies ukoll li għandhom ikunu konsidrati mużiċisti wkoll. Il-proposti biex tinbidel il-liġi tal-permessi tad-DJs huma lesti u għaddew għand l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u anke għand il-Kummissarju tal-Pulizija.